Mela, Ingilterra xejn, Stati Uniti xejn, u jekk mal-Iran kont qiegħed bit-bissima minna u faċċa tal-lum le, minix bit-bissima, anzi, inkazzat ħafna għal-mod kif il-lum l-Ingilterra ħarġet għal din il-logħba wirja totalment rinunċatarja frott l-idejat ta' coach beżżieħ illi għandna u se nispjega għalfejn illum qed noħroġ il-kanuni b'dan il-mod għaliex meta jiena sewwa naf illi l-Iran għamlet li favur u rebħet lil Wales. U brebħa l-lejla sewwa nirbaħ il-grupp u nista' ninżel għat-tielet logħba moħħi mistrieħ mhux nilab il-logħba li labt illum u kważi l-inizjattiva kienet kollha f'idej l-Amerikani, noħroġ all out. Noħroġ all out, nipprova nġib il-gow jekk jista' jkun nġib it-tieni wieħed. Noqtol il-logħba u noqtol il-grupp u ngħid għall-menu ma' Wales serraħt rasi jewx. Mhux kważi kolli nistqar magħkom illi ninsabu fortunati illi ġibna dra illum għax jien ħankun onest magħkom taqta dik id-daqqa ta' ras fl-aħħar illi marret il-bot God knows how much. Jiġifieri, anzi, ħanamel recap li kieku kellha di tkun logħba boxing u spiċċat bil-punti l-Amerikani rebħu tal-lum biex inkunu ċari. Nofs il-ground kien avvisto. Bellingham ma derx. Mount kien qed jilab il-ġnub Saka Sterling l-unika li forsi prova jagħmel naqra xi ħaġa ironikament reġa' kien Maguire imbagħad biex inkunu għedna kollox elbet ftit il-folja l-logħba meta Southgate qeleb għal 4-2-3-1 avolja kif rajt Henderson minn tant kettilhom fil-bdejn sħabi u anke fuq iċ-chats il-diversi chats li għandna fuq il-paġin għaw anke iċ-chat tagħna tal-istaff tal-paġna sportiva bdejn Iva Henderson minn tant in fairness kif dawlu Henderson u Grealish l-logħba daret ftit imma għax mill-bqija emnuni kważi minn nofs il-fuq konna resistenti illum. Issa s-sitwazzjoni fil-grupp qiegħda Ingilterra 4, Iran 3, Stati Uniti 2 u Wales 1. U dan ifisser li nhar it-tlieta minflok niżlin relax bil-grupp mirbuħ u nistgħu noqogħdu naqa' kwieti u naraw logħba bil-kwiet se nkunu bi pressa molaw. Alright, għax issa moħra li rridu noqogħdu attenti jekk ma nirbħux hemm ċans illi niġu t-tieni u anki ninqalgħu. Ħammur fil-worst case scenario nitilfu ma' Wales li mbagħad dik jaqbżuna bil-konfront dirett u jkun hemm rebbieħ fil-logħba Iran Stati Uniti u nispiċċaw nippakkjaw il-bagalji mill-ewwel round. U jekk niġu t-tieni hemm ir-riskju ta' passaġġ Olanda, Arġentina, għalkemm l-Arġentina stardu naraw se nagħmlu wara t-telfa li ħadu mas-Sawdi u Brażil. Ejmej. Meta bir-rebħa tal-grupp forsi l-ewwel avversarju li jkollna jkun Franza fil-quarter finals. Ma tantx hemm xi tgħid u m'iniex kuntent bil-wirja tal-lum. Southgate reġa' wera li huwa coach defensivista u beżżieħ
Imma ma Wales irridu noħorġu għolaw tissax dawn ovvjament. Wales jekk jirbħu ħajaddu huma bil-konfront dirett. Jiġifieri ser tkun logħba taħraq. Infatti llum kelli voti ta' forsi Maguire li jieħu vot 6 ma tantx qed nara ħafna ħamsietem u erbat. Għax mhijiex il-wirja li pretendejt li nara llum, nerġa' ntenni. Jiena llum kont noħroġ all out, ħanirbaħ il-logħba u nirbaħ il-grupp. Ma tantx hemm xi nżid iżjed, voldiri, għajr li ninsab irrabjat u ninsab iddiżappuntat bil-wirja tal-lum, nispera li ma' Wales intaffu il-pressjoni u noqtlu l-logħba ma kemm jista' jkun biex għall-inqas il-grupp nirbħuh xorta. Jiena mill-bqija l-lejla m'għandix nżid, infakkarkom li dan il-video minn hawn ftit ieħor ser jitla fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube, għal daqstant tinsewx issegwuna hemmhekk ukoll u tagħmlu dik is-subscribe ħalli ma titilfu xejn bil-kontenut illi qegħdin noħorġu minn żmien għal żmien matul fuq dan l-istazzjon. Mill-bqija l-appuntament tagħna se jkun nhar it-tnejn li ġej fit-tmiem il-programm ta' Matchdaytu għal-programm Żona Mondjali ma' Wayne Micallef u mbagħad terġgħu tarawni nhar it-tlieta wara l-logħba ta' Wales. Kif se nkun ma nafx, nispera li għall-inqas ma noħroġ b'xi video żvok għax jekk ninqalgħu ġustament se tistennew video żvok jew nispiċċaw it-tieni. Southgate ċaqla u ħallik minn dik il-mentalità defensivista u katena ċara għandek. Għax it-tim hemm qiegħed, imma rridu noħorġu bil-mentalità bħal nies. Mhux noqogħdu nibżgħu mill-avversarji. Il-lejtep il-kulħadd ħbieb u ħudu ħsieb.